Okay, can I be the first to say yes? This is easy, absolutely yes. Yes, from me. It's a yes from me. Mhux waħda, mhux tnejn, iżda 4 yeses, it-tweġiba tal-membri tal-ġurija tal-X Factor tar-Renju Unit għall-kantanta żagħżugħa Maltija Gaia Kauki. Dan ifisser li issa b'mod uffiċjali Gaia għamlitha għall-fażi li jmiss ta' X Factor. F'kummenti ma' One News, Gaia esprimiet il-ferħ li ħasset meta semet l-4 yeses. Il-ħolma tiegħi dejjem kienet li xi darba jirnexxieli nkanta quddiem Simon Cowell. Jiġifieri dik diġà ġiet realtà. Imma x'inqalu li l-4 yeses dak il-ħin ma tħossokx li qiegħda vera fuq il-palk, ibda tgħid li għandek bżonn xi ħadd joqorsok biex tkun ċerta li vera qed jiġri, imma vera kont kuntenta. Bil-kanzunetta Only Love Can Hurt Like This, Gaia paxxiet il-widna tal-ġurija magħmula minn Simon Cowell, Ida Field, Robbie Williams u Louis Tomlinson, bl-opinjoni ta' wieħed mill-ġurija ma tinżilx sew mal-udjenza. You're incredibly charismatic and you have the X factor. But I think your age is a concern. I think you should have a go at being in a group and be able... Kemm Ida Field kif ukoll Louis Tomlinson faħru talent ta' Gaia, iżda kien Simon Cowell li tal-ewwel yes tiegħu. Dan kif minkejja li jistoltu huwa l-aktar ġurija diffiċli biex tintoġob miegħu, din id-darba kienu li witta triq għal Gaia fil-fażi li jmiss. Gaia rrakkontat x'kienu l-kummenti ta' Simon Cowell. Simon Cowell qal li ħajkunu l-ewwel wieħed li jgħidli li jiena kapaċi nagħmilha l qudiem fl-industrija tal-mużika bħala solo artist, bħala kantanta waħdi. U għalli wkoll li jara fija lil Camila Cabello, kantanta famuża ħafna li kienu li jimmaneġġja. Dan il-pass u wieħed importanti fil-karriera ta' kull kantant, hekk kif permezz ta' din il-kompetizzjoni, il-kantanti jagħtu wirja quddiem eluf kbar ta' telespettaturi minn madwar id-dinja. Kull 14-il serje kienu bosta parteċipanti li rebħu din il-kompetizzjoni u kisbu fama mondjali, fosthom Leona Lewis, Olly Murs, Jedward, Little Mix u One Direction.